Is-sena d-dieħla pajjiżna se jkun qed jiffoka fuq 3 policies ewlenin: is-suq tax-xogħol, l-ospitalità u l-Viżjoni Malta 2050. Għal dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela waqt il-ftuħ tal-maratona ġbir ta' fondi tal-Partit Laburista l-ħadd filgħodu meta kienet jiġi intervistat fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. L-ideja wara din il-viżjoni Malta Vision 2050 li tħares f'terminu intermedjarju ta' xar snin oħra, 2035, fejn irid ikun il-pajjiż sal-2035, imma wkoll fejn irid ikun il-pajjiż fl-2050. Issa kif dik il-viżjoni se taqqat l-enerġija mal-edukazzjoni, mal-enerġija b'mod ġenerali, mal-infrastruttura tal-pajjiż, mat-trasport tant importanti ġewwa pajjiżna, mal-politika tas-suq tax-xogħol, li jkollok viżjoni li tallinea flimkien ta' setturi differenti tant kruċjali għal pajjiżna mas-soċjal. Imma mhux fejn se nkunu s-sena d-dieħla biss, imma fl-10 snin li ġejjin għal 25 sena li ġejjin ukoll. Il-Prim Ministru qal kif il-Partit Laburista fil-Gvern se jkompli jaħdem fuq il-politika tal-inċentiv u mhux tal-awsterità. Huwa semma kif il-budget li għadu kif ġie ppreżentat kien wieħed ferm b'saħħtu minkejja li l-Gvern jinsab biss f'nofs il-leġislatura. Dak huma r-realtajiet f'pajjiżi li l-ekonomiji tagħhom huma ħafna u ħafna kbar minnha. Għaliex kienu gvernijiet illi meta ġew għad-deċiżjoni ekonomika strateġika għażlu, forsi għax ma kellhomx għażliet ukoll, l-awsterità. Aħna ħdimna bil-politika tal-inċentiv. U dik il-politika tal-inċentiv tfisser li inti tagħti kuraġġ lin-negozji u lill-familji li jkollhom il-fiduċja f'pajjiżhom. Meta kienet jispjega dwar il-ġid ekonomiku li qed joħloq il-pajjiż, il-Prim Ministru qabbel is-sitwazzjoni f'Malta ma' dak li qed jiġri f'pajjiżi Ewropej fejn il-popli tagħhom qed iġorru dawn il-piżijiet. Dwar ir-reputazzjoni ta' Malta fl-isfera internazzjonali, il-Prim Ministru qal il-Presidenza tal-OSCE u tal-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda huma xhieda tal-fiduċja li għandhom dawn l-istituzzjonijiet f'pajjiżna. Il-Prim Ministru temm jgħid li fuq livell ta' partit, il-Partit Laburista baqa' partit rebbieħ u qed ikompli saħħaħ bil-bidliet li saru.